Żewġ żgħażagħ minn Ħal Kirkop, Debono u Owen Schembri, it-tnejn ta' 18-il sena, inżammu arrestati wara li wieġbu mhux ħatja għall-akkużi ta' qtil ta' Saviour Gaffarena u bl-attentat ta' qtil ta' kuġinuh Vince Gaffarena. Huma ġew akkużati quddiem il-Magistrat Ian Farrugia brabta mal-isparatura li seħħet nhar l-Erbgħa bil-lejl fl-akwati ta' Ħal Millieri fil-limiti taż-Żurrieq. Saviour Gaffarena ta' 27 sena nqatel u kuġinuh Vince Gaffarena ta' 17-il sena spiċċa ferut l-isptar. Iż-żewġ żgħażagħ kienu arrestati f'Ħal Kirkop inqas minn 3 sigħat wara li seħħ il-każ. L-investigazzjonijiet immexxija mill-Iskwadra tal-Omiċidji fih dan id-Dipartiment tar-Reati maġġuri flimkien mal-Pulizija tad-Distrett baqgħu għaddejjin tul l-aħħar sigħat. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispetturi Keith Arnaud, u Melvin Camilleri. L-ispettur Arnaud qal li l-Pulizija tkellmet max-xufier tal-karozza u nfurmhom bl-isem tal-akkużati illi allegatament wettqu dan ir-reat. Wara sigħat twal ta' tfittxijiet kmien il-ġimgħa filgħodu il-Pulizija sabet l-arma tan-nar li allegatament intużat fil-każ. L-arma nstabet moħbija f'siġra falqa f'Ħal Kirkop. Il-kundizzjoni taż-żagħżugħ ta' 17-il sena li ntlaqat minn tir f'sidru u fwiċċu għadha waħda gravi, iżda stabbli u qed jiġi rikoverat fl-isptar Mater Dei.